Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura l-flyover bħala parti mill-proġett infrastrutturali tal-Imsida Creek. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Imsida, il-Prim Ministru Abela qal li din l-inaugurazzjoni timmarka tragward importanti fit-tlestija ta' dik li sejjaħ infrastruttura moderna għal Malta tal-lum u ta' għada. Fakkar li dak fl-Imsida u proġett ta' 35 miljun euro iffinanzjat kollu kemmu minn fondi pubbliċi. Dr. Abela saħaq li s-saħħa ekonomika tal-pajjiż deskritta ftit tal-jemilu mill-Fond Monetarju Internazzjonali bħala waħda reżiljenti, dinamika u rimarkabbli tippermetti investimenti infrastrutturali ta' din il-kwalità. L-għażla li nibqgħu għaddejjin b'dan il-proġett kienet waħda li tissimbolizza lil il-proġett innifsu, hija l-viżjoni ta' dan il-gvern illi ma jaċċetta qatt li jafas il-pedala tal-brejk fuq l-iżvilupp u l-progress ekonomiku, imma minflok jafas il-pedala tal-gass fuq l-investiment infrastrutturali. Il-Prim Ministru Abela nnota wkoll il-ħeffa li biha twettaq dan il-proġett li qalu ta' kwalità għolja u mibni mill-Maltin għal Maltin billi l-270 tunnellata ta' azzar li jiffurmaw din l-istruttura ġew iddiżinjati u manifatturati lokalment bi prova ċara tal-ħiliet u l-innovazzjoni tal-industrija Maltija. Irrimarka li din il-fażi tal-proġett tlestiet qabel iż-żmien u bl-inqas inkonvenjenza possibbli għar-residenti u għall-attività fl-inħawi. Tindirizza l-isfidi li għandu l-pajjiż mhux billi ddaħħal il-qtieħ il-qalb fil-poplu tagħna, mhux billi ddaħħal sentiment ta' dwejjaq, imma billi toffri soluzzjonijiet. U dan huwa waħda mis-soluzzjonijiet f'kull għana ta' soluzzjonijiet oħra li qegħdin noffru. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet stqar li l-benefiċċji tax-xogħol li qed isir f'dan il-proġett sa jkomplu jidhru aktar biċ-ċar fil-fażijiet li ġejjin. Semma li b'kanal ġdid ta' 300 metru sa tittaffa l-problema tal-arar u li se jingħata spazju miftuħ ġdid fil-qalba tal-komunità li se jerġa' jaqgħad iż-żewġ naħat tal-Imsida flimkien. L-attenzjoni fil-proġett tal-Imsida Creek immexxi minn Infrastructure Malta issa ddur lejn il-pjazza l-ġdida li sa tkun qed gawdi minnha din il-lokalità kif ukoll lejn aktar spazji miftuħ għal familji, toroq u modijiet aktar siguri għal mixi u roti u kif ukoll lejn sistema moderna ta' servizzi li għandha lan li tindirizza l-arar f'din iż-żona.